Konferma li fiċ-Ċina Bernard Grech kellu biss diskussjonijiet ma' politiċi u fl-ebda ħin ma' diskuta l-Huawei ekstqar il-Partit Nazzjonalista wara l-fake news li nħolqot mill-medja laburista biex tipprova tiddevja l-attenzjoni minn fuq l-MP Daniel Attart li fil-fatt iltaqa' mal-lobbyist tal-kumpanija Ċiniża. L-akbar gidba reċenti li ħarġu bija tas-Super One kienet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' xi ħadd mill-Huawei jew iddiskuta l-kumpanija Huawei waqt iż-żjara li għamel ix-xahar li għadda fiċ-Ċina. Din mhix li fake news sostna l-Partit Nazzjonalista xi ħaġa li jispeċjalizza fiha l-istazzjon tal-Labor taħt Robert Abela. Minkejja li Bernard Grech kien ċar fit-tweġiba li tal il-ġurnalist tas-Super One, il-medja tal-Partit Laburista għażlet li dawwar kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista u timplika li b'xi mod iltaqa' ma' rappreżentanti tal-Huawei meta kien iċ-Ċina fuq stedin uffiċjali tal-Gvern Ċiniż. Fi kliem il-Partit Nazzjonalista dan mhu minnu xejn u kif diġà mela ċara Bernard Grech matul iż-żjara fiċ-Ċina u kellu biss diskussjonijiet politiċi u fl-ebda ħin ma ddiskuta l-Huawei.